Warfarin huwa prodott mediċinali li jraqqaq id-demm u jintuża fost l-oħrajn biex jipprevjeni attakki tal-qalb u apoplessiji. Din il-mediċina tiġi f'Malta f'doża ta' milligramma, 3 milligrammi u 5 milligrammi. Dawn id-dożi jkunu kombinati bil-għan li l-pazjent jieħu d-doża eżatta li tkun irrakkomandata lilu mit-tobba. One News huwa informat li d-dożi ta' Warfarin ta' milligramma u ta' 5 milligrammi huma out of stock mill-ispiżeriji tal-Gvern. Id-doża ta' milligramma qiegħda wkoll out of stock mill-ispiżeriji privati. Din is-sitwazzjoni qed toħloq problemi serji għal pazjenti li jkollhom bżonn jikkombinaw aktar minn doża waħda. Pereżempju jekk tabib jirrakkomanda pazjent biex jieħu doża ta' 4 milligrammi, dan mhux qed ikun possibbli. Dan għaliex kemm mill-ispiżeriji tal-Gvern kif ukoll dawk privati m'hawnx id-doża ta' milligramma biex tkun ikkombinata ma' dik ta' 3 milligrammi. Bil-konsegwenza li l-pazjenti mhux qed jieħdu d-doża rakkomandata mit-tabib tagħhom u qed jispiċċaw jew b'demm mirqaq minn kemm ikun suppost jew b'demm moħxon b'detriment tal saħħithom.